Amministrazzjoni nazzjonalista se tinċentiva lin negozji żgħar ħalli dak kollu li huwa parti mill-prodott Malti jiffjorixxi u jmur aħjar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara li għamel f'ħanut kummerċjali f'Birkirkara. Adrian Delija sostna li dan il-ħanut li huwa mmexxi minn familja ta' 4 min-nies huwa xhieda ta' tip ta' intrapriża li l-Partit Nazzjonalista jrid jinċentiva. Huwa qal il-gvernijiet għandhom ikunu kommessi li jagħtu opportunitajiet u jaraw kif jagħmlu sabiex negozji bħal dawn jikbru u jiffjorixxu. Il-family businesses illi kienu u għadhom illum il-qalb tan-negozju tagħna, però illi sfortunatament insejnihom, qas nitkellmu dwarhom u l-gvern kompletament abbandonhom. Dawn huma in-negozji illi għalkemm ikunu żgħar aw eluf minnhom illi rridu nagħtu każhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li matul dawn l-aħħar ftit ġimgħat u għamel diversi żjarat f'lokalitajiet differenti madwar Malta u Għawdex, fejn żar madwar 2000 negozju żgħar li għaddejjin minn diffikultajiet kbar. Kull darba li imorru fil-lokalitajiet differenti fil-walkabouts tagħna ta' kuljum, fl-aħħar pratikament ftit ġimgħat dorna l fuq minn 2000 negozju żgħir illi għaddejjin minn diffikultajiet kbar. Dan il-gvern li jippersisti, illi jgħin il-big business biss, imma ma jagħmel xejn għal dawk li huma verament in-negozji fil-qalba tal-irħula tagħna, tal-lokalitajiet tagħna, mamolin pratikament minn membri ta' familja. Irridu nibżaw għalihom, irridu naħsbu fihom, irridu ntuhom it-tama illi amministrazzjoni nazzjonalista tibda tinċentivhom, tagħmilhom il-kuraġġ ħalli verament dak kollu illi huwa prodott Malti, dak kollu illi huwa l-ħidma l-ara x-xogħol tan-negozju żgħar tagħna jiffjorixxu u jmorru aħjar. Preżenti għal din iż-żjara flimkien ma' Adrian Delija kien hemm il-President tas Solidarità Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo, kif ukoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa. Dawn iż-żjarat huma parti minn programm ta' attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem.